Fl-laqgħa li nżammet fid-dar ċentrali nhar l-Erbgħa fil-għaxija, Simon Busuttil iffaċċja pressjoni kbira biex jieħu l-istess pożizzjoni tal-Prim Ministru dwar ir-referendum tal-kaċċa fir-rebbiegħa. Informazzjoni esklusiva li għandu One News minn sorsi fl-eżekuttiv tikkonferma li l-maġġoranza ċara tal-membri qalu lill-kap tal-Oppożizzjoni sabiex ikun konsistenti mal-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista sa minn mindu ġiet innegozjata id-deroga. Għalhekk sostnew li Busuttil għandu joħroġ favur il-kaċċa fir-rebbiegħa. Simon Busuttil min-naħa l-oħra qal li għadu ma ħax deċiżjoni dwar din il-kwistjoni u li jinsab aktar inklinat li joħroġ pożizzjoni kontra l-kaċċaturi. B'reazzjoni għal dan xi membri tal-eżekuttiv fakruh kif kemm qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013 u anke qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u stess esprima pożizzjoni ċara favur il-kaċċa fir-rebbiegħa. Bl-argument tiegħu kien li l-Partit Nazzjonalista stess innegozja d-deroga. Il-membri tal-eżekuttiv fakru lil Simon Busuttil li wara kollox u kien il-kap tal-MIC u wieħed minn negozjaturi biex inġibet id-deroga mill-Unjoni Ewropea. Iżda Simon Busuttil qal lill-membri tal-eżekuttiv li mhux ċert x'għandu jgħid fil-pubbliku. Għalkemm kien hemm mumenti fil-laqgħa fejn indika li jista' jieħu pożizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbiegħa. Madankollu qal ukoll li lest jasal biex ma jieħux pożizzjoni dwar is-suġġett.